L-aħħar stħarriġ tal-Eurobarometer ippubblikat mill-Kummissjoni Ewropea jikkonferma kif il-Maltin jinsabu imħasba dwar iż-żieda fil-prezzijiet, il-kwistjoni tal-ħaddiema barranin, l-ambjent u r-riski marbuta mat-tibdil fil-klima. Mistoqsija dwar kif qed iħarsu lejn il-ġejjieni, 30% tal-Maltin qed jistennew l-qagħda ekonomika titjieb waqt li 35% jaħsbu li ser tibqa' l-istess. Terz tal-Maltin qed ibassru li s-sitwazzjoni f'pajjiżna se taqleb għall-agħar u 6% wieġbu illi ma jafux. Dwar il-qasam tal-impjiegi, 28% tal-Maltin qed jaraw li s-sitwazzjoni se titjieb, 39% qed jgħidu li se tibqa' l-istess u 27% li se tmur għall-agħar. L-Eurobarometer eżamina wkoll il-livelli ta' fiduċja li l-Maltin għandhom fl-istituzzjonijiet li jgvernawhom, iżda fuq kollox jikkonferma dak li ilu jitkellem fuq il-Partit Nazzjonalista, speċjalment dwar il-ħtieġa ta' pjan ekonomiku fit-tul li ma jibqax ibbażat biss fuq l-importazzjoni ta' ħaddiema barranin.